Minn dejjem kont inħobb naqra ħafna minn dat tfal li jeklu l-kodba biex niftehmu u wkoll kont inħasses bħalma jħasses kulħadd ma sax ngħidlek kellix talent speċjali meta kont tifel. Il-minuta tibda issa. Ryan Falzon, awtur u artist. Ryan, kien hemm xi fażi fil-karriera tiegħek jew anke proġett partikolari li tħoss li ddefinixxa inti min inti bħala awtur u bħala artist in ġenerali forsi? Punt definittiv fil-karriera tiegħi kien Willows the Wall, wirja spazju kreattiv fit-2017 li investigat l-eruq tiegħi soċjopolitiki f'Malta tad-disejnijiet. Il-wiriet li għamilt barra minn Malta, kif ukoll is-serje tal-ġonna u l-pjanti li bdejt fil-pandemija u li għadha għaddejja. U Ryan, fuq liema proġett qed taħdem bħalissa? Bħalissa ninsabu fl-aħħar preparamenti għal wirja bl-isem ta' Firmament, iddur mat-tema li ġejja mid-dinja l-antika fejn id-dinja kienet teżisti taħt kopla u kif din l-idea kisret matul iż-żminijiet permezz ta' reliġjon, permezz ta' skoperti xjentifiki, sakemm nifhmu li din l-idea ta' firmament tal-ega tinsab ġewwa fina u biex verament niskopru minn aħna għandna bżonn ninkissru daw l-istrutturi li bdejna u influenzawna tul il-ħajja tagħna.